Fil-hangar tal-linja nazzjonali tal-ajru f'Ħalluqa il-preċiżjoni hi kruċjali minħabba li bħal kirurgu li ċken żball jista' jwassal għal traċedja. TVM News żar il-hangar ta' KM Malta Airlines u segwa wieħed mill-mijiet ta' proċeduri li jsiru fuq il-flotta. F'dan il-każ qed jinbidlu il-fuel nozzles, parti żgħira li tassigura li l-magna topera b'mod effiċjenti u sigur, kif spjega l-inġinier Paul Simon Azzoppardi. Qed issir modifika fejn qed tinbidel is-sistema ta' kif taħdem il-magna b'mod minuri fejn hemm components li kienu qed jinbidlu wara ċertu ammont ta' żmien, issa ħajittawwal dan iż-żmien b'dan il-proċess. Il-kap tat-Dipartiment tal-Kwalità l-Inġinerija u l-Manutenzjoni Leslie Caruana tkellem dwar il-proċeduri importanti f'dan is-settur. Kun hemm checking ukoll, ġifieri meta biċċa xogħol issir, tista' tara anke mill-karti mill-proċeduri mis-sistemi li għandna. Kull biċċa xogħol mbagħad tiġi ċertifikata u fil-fatt aħna jgħidulu CRS, ġifieri Certificate Release to Service. You don't release to service ma tirrilaxxax jekk inti ma tiċċekkjax li tara li dak ix-xogħol li kellek tagħmel ikun sigur. L-inġinier Caruana sostna li l-opportunitajiet f'dan il-qasam huma bla tarf. Qed nieħu gost uża l-kelma karriera, mhux xogħol dan huma proprju karriera li inti tista' tibda minn dak li huwa apprentistat, apprentist li jkun qiegħed mal-MCAS jibda f'din id-dinja tal-avjazzjoni li dinja wiesa ħafna. Fakkar li minn manutenzjoni rutina sa tiswijiet ta' emerġenza il-missjoni ewlenija tal-inġiniera tal-ajruplani hi li jassiguraw li l-passiġġieri u l-membri tal-ekwipaġġ ikunu siguri fl-ivvjaġġar.